Mill-ewwel ta' Marzu l-infermieri li jaħdmu fl-isptar Caring Rek ġew ordnati biex jirrifjutaw pazjenti ġodda li jitlu f'dan l-istess sptar bħala direttiva maħruġa mill-MUMN. Dan qed isir fid-dawl tal-fatt li l-infermieri qed jispiċċaw eżawriti minħabba nuqqas kbir ta' staff wara li l-gvern nasal kollox il-karbiet tagħhom. Fl-aħħar xhur numru ta' infermieri barranin telqu minn dan l-isptar b'riżultat li spiċċaw biss b'45 infermier. Fil-fatt, numru ta' swali qed ikollhom biss 5 infermieri. Dan l-isptar jilqa' pazjenti li jkollhom bżonn kura intensiva, b'riżultat li l-infermieri qed jispiċċaw għajjenin wis ma' kull ġurnata xogħol li jkollhom. Sptar li fih ma sar ebda investiment minn Vitals jew Stewart. Dan minn barra l-fatt li infermieri f'pajjiżna ilhom mill-bidu tal-pandemija jesperjenzaw żmien diffiċli biex ilaħqu maż-żieda tal-pazjenti fl-isptarijiet ta' pajjiżna bil-Gvern Laburista bl-ebda mod ma wera l-apprezzament tax-xogħol tagħhom. U għalhekk li l-MUMN qed jitolbu lid-Divisjoni tas-Saħħa biex idaħħlu iktar infermieri f'dan l-isptar u sakemm tittieħed azzjoni dwar dan, l-infermieri se jibqgħu jżommu mad-direttiva msejħa.